Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Fuq il-medja soċjali, supermarkets ewlenin f'pajjiżna għaddejjin bi gwerra tal-prezzijiet għal min għandu l-orħos prodotti għal klijenti tagħhom. Dan ġie instigat wara l-ġimgħa l-oħra ġie ffirmat ftehim storiku bejn l-importaturi u l-bejja għal stabilità fil-prezzijiet essenzjali ta' iżjed minn 400 prodott fi 15 il-kategorija differenti ta' ikel li se jidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' frar li ġej. Dwar dan One News kellem mal-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri li tenna li din turi il-kompetizzjoni b'saħħitha. Issa din naraw li l-istess stabbilimenti qegħdin ovvjament jaraw kif ikomplu joffru iktar roħs fuq prodotti li mhumiex minn dik il-lista u għal pjaċir li tara li finalment verament qed naraw is-suq li verament jikkompeti sabiex joffri prezzijiet ħafna aktar ġusti lill familji Malti u Mawċin. Dik fl-aħħar mill-aħħar kienet ukoll parti minn dak il-messaġġ li konna qegħdin naslu li isma' ejja ħanaraw li s-suq verament kompetittiv, jekk hawn numru ta' stabbilimenti nistgħu jkollna suq iktar kompetittiv u allura forsi dik il-kickstart li kien hemm bżonn naħseb waslet sabiex issa nibdew naraw il-kompetizzjoni fil-verament fl-intjir tagħha. Il-Ministru Xkembri tal-aħħar dettalji dwar din l-inizjattiva waqt li saret laqgħa tal-Kunsill Konsultattiv tal-Intrapriżi li preżenti għaliha kien hemm entitajiet tal-Gvern minn bosta setturi u anke l-imsieħba soċjali. Tkellem dwar id-direttiva ta' pagamenti tard li bħalissa tinsab fil-fażi ta' konsultazzjoni pubblika u li se tolqot lil bosta. Fuq l-agreements li jkollhom is-supplier u the end user sa biex jiftehmu kif għandhom iħallsu lil xulxin u allura qed naqbdu mill-bidu sabiex naraw li anke aħna meta mbagħad jien ikolli laqat fil-Kunsill tal-Ministri nkun nistgħu mmur f'pożizzjoni iktar b'saħħitha li tirrispekkja l-ħsibijiet ukoll tal-poplu u l-stakeholders kollu Malti. Ma dawn hemm ukoll il-ħidma fuq dritt li l-kumpaniji ikollhom il-kont bankarju tagħhom, il-Credit Review Office, l-uffiċċju li se jiddiskuti s-self li ġew irrifjutati u anke iċ-ċentru fejn tinġabar id-dejta ta' kumpaniji biex tonqos iżjed il-burokrazija. Għandek il-Credit Review Office li wasalna fi stadju avvanzat ħafna fil-ġimgħat li ġejjin qed nara li nkunu nistgħu fil-fatt inniduh. Għandek ir-right of bank account diġà għandna draft b'saħħtu ta' liġi imma sadin fi stadju avvanzat ta' konsultazzjoni u l-miżura li hija tant tal-qalbi dik ta' repożitorju tad-dejta li ħadd tiġi bidla totali kif joperaw in-negozju ġewwa pajjiżna qegħdin fi stadju wkoll li draftja it-tender sabiex eventwalment kif joħroġ it-tender u mbagħad nistgħu jekk alla jrid nibdew nħarsu lejn l-implementazzjoni tagħha wkoll.